Jena Stefan. Jena Rodrik. Jena Rodrik. Jena Rodrik da Bernard. Bati għaldu li jena splodu. Originarjamente il-grupp tana kien jismu BCRS. Għax Bernard kollox eżatt, allora semma l-grupp għall-inċestana. Għabessu Rodrik. Indunajt li l-iktar li jixra enna għu l-splodu. Parlament l-splodu tiktar minna, per eżempju, irridu nintaqaw l-iskena u jina nżel il-mosta. Irridu nintaqaw il-mosta u jina nżel l-iskena. Kollok bil maqlu. U di mux darba, ġifiri, ħafna drabi. L-lum su maskalna xena l-qalbna ħafna pratikajnija, ġifiri, u ekedna, ġdi ħatkun l-ewel wahda. Imbagħad nitqajna get together u qed nitkellmu mat-tim ta' Kontrina tal-lum. Dik ix-xena ħad tibdew biha. X'inhi? Do you believe it, guys? Isma' x'ha jgħodu jmaqtruk biss daw. It-tajjeb rridu nsemmuh ukoll tiegħu. Ja x'jogħodlok hekk Carlos ha. U ma jtiċċel bidu. Mbagħad kif jibda jara x-xena tiela. Illu, awesome guys! Murem, movem! U jibni għaxera, u jiġi ġini su kreativ għal-bliħ. Jina 30 għandi, daw għandhom. Jina 113. Kollettivament 113. Kolħat għandu xaħġa uniku, unika xissa jġib bringing to the table.